Wara xhur ta' ħidma se jibda jaħdem l-inċineratur li permezz tiegħu dawk li għandhom għall-qalbhom l-annimali se jkunu jistgħu jiddisponu minnhom b'mod mill-aktar dinjitus f'każ li jmutu jew jitraqdu. L-inċineratur li jinsab f'santwarju tal-Island Sanctuary f'Marsaxlokk jista' jibda jintuża wara li fl-aħħar jiem ħareġ il-permess mill-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi. Iċ-Chairperson tas-santwarju Claire Gafa qalet li l-inċineratur sewa aktar minn 26,000 euro u s-sidien se jkunu jistgħu jżommu l-irmiet tal-annimali li tant ikunu tawhom wens f'ħajjithom. Mela dana qiegħed biex jinħarqu pet domestiċi illi n-nies ikollhom għall-qalbhom u fl-aħħar meta tasal il-sija tagħhom li jrid jitraqqat jew ikun mitilhom jistgħu jiġu bi hawnhekk u nkunu nistgħu nikkrimawh aħna individwali biex dak li jkun jista' jieħu l-għexis tiegħu. Liċa Mallija, volontjera fis-santwarju, spjegat li dan hu pass importanti li jagħti tislima dinjituża lill-annimali li tant għandhom għall-qalbhom. Tagħmel differenza kbira r-raġuni li qabel inti meta jmutlek pet ma kellekx fejn jew titfnu jekk m'għandekx jalqa personali tiegħek titfgħu literalment isek ġo skip. Issa once li ħajmutlek il-pet tiegħek tista' iġġibu hawnhekk, jiġi kremat u jekk trid ukoll tista' żommu miegħek bħala għexis. Żiedet tgħid li minħabba raġunijiet legali l-inċineratur se jservi biss għal annimali domestiċi. Bħala permess ukoll ħareġ għal domestic pets, ġifieri any pets, klieb, tatis, rabbits, ġifieri affarijiet, ħasafar, ġifieri qed ninkludu dawk bħala domestic pets. Claire Gafa qalet li dawk li jixtuq jiddisponu mill-annimali tagħhom permezz tal-inċineratur jistgħu jikkuntattjawhom fuq in-numru tas-santwarju.